L-istorja li se naqra llum se tittieħed ukoll mill-ktieb il-bib numru 11 ta' Lina Brogdorf. L-istorja jisimha Alicia. Qalbi għamlet tikk u fawra ħassejta tħammar li ħaddejja. F'dak id-dulluvju ta' xita li kienet nieżla u mola piet ilma madwari, la darba l-magna tal-karozza waqfet ma kienx fadal li tama li nerġa' nqabbada. B'xorti tajba, f'dak il-pandemonju ta' karozzi jpaqbqu u ta' sewwieqa jxejru dirajhom minn wara l-ħġieġ imtappan tal-karozzi, jien kont waqaft fuq il-bankina wiesa ta' quddiem l-iskola ta' Birkirkara u bekk ma kontx qed nimblokka l-ħadd. Dak il-ħin xejn ma jinkwitani l-ħsieb li seta' jinqala xi pulizija u jħarrikni għax kont lajt u waqaft fuq il-bankina. Fuq kollox, ħadd ma seta' jgħid fejn kienet tibda jew tispiċċa il-bankina. U aktarx li l-ebda pulizija ma kien ser jissogra joħroġ f'maltemp bħal dak. Il-qampina kienet ilha biċċa sew li ċemplet u geġwiġija ta' umbrellel ta' kull lewn kienu qed jiffullaw fil-grada ta' barra tal-iskola, waqt li oħrajn deru ħirġin bommijiet u tfal żgħar imgezzin, dawk id-dirajn żgħar imdawrin sew ma'hom ommhom. L-omm bidriħ wieħed tħaddan l-ċkejken u bl-oħra tipprova tikkontrolla l-umbrella. La darba joħorġu mill-iskola u jaslu sal-grada, hemm jaqtaw qalbhom. Jieqfu mbeżza u mbagħad tarhom malajr ineħħu żraben u jażlu li jimxu mingħajrhom. Hekk jew bekk f'dak il-baħar kollu aktar kienu jfixkluhom. Ma kellix kuraġġ noħroġ mill-karozza, bqajt hemm iċċassata nixxotta minn ħin għal ieħor il-ħġieġa ta' quddiem tal-karozza li b'nifsi bdiet tittappan ġmiela u dik ix-xita ma ħallitnix niftaħ tieqa. Domt biċċa sew naħsibha qabel ma jien ukoll għamilt bħal l-oħrajn u qsamt ix-xmara. Kelli niltaqa' ma' ħabiba tiegħi hemm ġew u ma stajtx inħalliha tistenna aktar. Kienet għaddiet nofsija minn x'kien spiċċat l-iskola. Bosta kienu nġabru lejn darhom u waħda l-umbrellel imlewnin telqu u dbielu bħal fjuri bix-xita qawwija. Il-purtinara għalqet nofs il-bieb ta' barra bżajt li dalwaqt tagħlaq l-oħra wkoll. Sibt lil ħabibti tistennini wara l-bieb ta' barra, imma din ma setax tiġi miegħi għax kellha magħha tifla żgħira li għaliha kien għadu ma mar ħadd. Dawk it-tfal żgħar tal-kindergarten ma jitħallewx imorru d-dar weħedhom. Ħares lejn l-arloġġ il-kbir li hemm fid-daħla tal-iskola u staqsejt lil ħabibti kemm biħsiebha ddum tistenna. Ollit kemm xejn spallejha u weġbitni. Storja tas-soltu. Din ma tantx jaġlu biex jiġu għaliha. It-tifla fehmet li qed nitkellmu dwarha u bħarsa ta' ħniena aktar treknet ma' djun l-allima li mill-ewwel kont tinduna kemm kienet tħobb lit-tifla. Dik in-naqra ta' tifla ta' xi 5 snin kienet liebsa ħafif wisq għal dak il-ksieħ ta' Diċembru. Barra minn hekk dak id-dublett blu u qmiż bajda min jaf kemm kien ilhom jinħasslu u kemm intirtu minn tifla għall-oħra għax kienu kważi trasparenti. Imma li laqatni l-aktar kien iż-żarbun imqaddem f'takkuna baxxa u li kien kbir wisq għal riġleha, dieħal u ħireġ waqt li t-tifla bla sabar toqmos u ddure. Dik it-tifla b'wiċċ tal-alabastru bajnejn suwed tuta jleqqu u jisirqu l-qalbek waqt li jħarsu lejk minn taħt frenza ta' xar nokli, folta u astni. Quddiem xara kien iwassal sa spallejha waqt li fuq wara kien biċċa etwal sew. Kellha wiċċ u espressjoni li ssibhom f'xi minjatura u jfakru f'xi pittura taż-żejt ta' Renoir jew Reynolds. Dawk l-istess għajnejn suwed u kbar kienu ta' spiss iħarsu ċċassati lejn il-bieb ta' barra bit-tama mħalta bil-biża li kienu jinqraw ċar fl-espressjoni ta' wiċċa.
Jiġifieri din it-tifla omma dejjem id-dumma tiġi tixbora. Staqsejt jien minn taħt l-ilsien. Omma ma tiġix, bdiet ħabibti, u wara baxxiet liħena u jista' mhux jagħmel mal-temp. Komplit bleħen imqit u b'daqqa ta' għajnejn il-ċkejkna li kienet tfisser ħafna. Hekk magħmula ħabibti ta' ftit kliem u fejn tista' tgħid kelma ma tgħidx tnejn. Forsi kont fimt ħażin, imma mill-bixra tagħha indunajt li ma xtaqitx titkellem aktar dwar dan. Għaddew xi ftit minuti oħra u naraw tifel ta' xi 8 snin dieħel b'umbrella kbira sewda nofsa mkissra. Ġie dritt tal fuq oħtu li wiċċa xel kif ratu. Qabdilha ida u ħarġu 2 flimkien. L-aħħar li rajt l dik iċ-ċkejkna tal-għajnejn suwed sbieħ f'wiċċ tal-alabastru kien x'kien daret mal-grada tal-iskola. Dejjem imgezza magħha. Intant, x'isema dik it-tfajla? Staqsejt jien xott qabel ma ħriġna minn hemm ġew. Alicia. Kelli kursita kbira li nsir naf aktar dwar Alicia. Biċċa l-barra sew mir-raħalt ta' Birkirkara fejn it-toroq wara li jkunu xebgħu jiġru wara xulxin fid-djuq tar-raħal jaħarbu u jispiċċaw fil-beraħ tal-eliqi, hemm minn ftit ta' snin law telaw xi vilel il-ġmiel tagħhom. Fl-ewwel waħda toqgħod Liza Borch Moroni, flimkien ma' żewġa Stanley u ċkejkna Janine ta' 4 snin. Għandhom il-ġid kollu li bniedem fuq din l-art jista' jkollu. Għal-karozza għandhom 3. Villa trid 7 għajnejn biex tħares leha. F'kelma waħda ma jinqoshom xejn. Ġnien b'siġar kbar u ma ssibx wisq minnhom Malta jaqsam u jaqta' din il-villa minn villa l-oħrajn. Waqt li fuq quddiem issib wart ta' kull lewn is-sena kollha imxebblek mal-kannizzati u mal-ħadid qoli ta' fuq iċ-ċnud. Jgħidu li l-warda hija waħda mill-isbaħ fjuri għalkemm magħha jikber ukoll ix-xewk. Hekk ukoll fil-ħajja ta' Liza u Stanley kien ilu żmien li ħareġ ix-xewk. Mhux xewk li niggiżlek subajk, jislitlek qatra demm u wara tinsieħ qisu qatt ma kien. Imma kien xewk li ċarratlek qalbek bla ma jislet qatra demm. Għax Janine, il-mimmi ta' għajnejn omma u missiera, it-tama tal-4 nanniet, Janine b'xara żbul id-deb u b'għajnejn lewn is-sema, kienet marida. Sa mill-bidunet li Liza u Stanley ħolmu li ħadnu kreatura, sa mill-bidunet li kienu jgħoddu x-xhur u l-ġimgħat biex iż-żwieġ tagħhom jagħti l-frott, minn dak il-ħin stess kien beda l-awġ. Liza qattet bosta jiem fis-sodda biex salvat dik it-tarbija. Imma minn meta twildet deret li ma kellix ħajja twila. L-om u l-missier flimkien man nanniet xtaqu li setaw ipartu kull solt li kellhom ma' ftit jiem oħra għal Janine. Imma l-ħajja tal-bniedem ma tinxtarax bil-flus. Janine kienet waslet fl-aħħar u Liza u Stanley xtaqu li jmutu magħha għax x'kienet ser tiswa ħajjithom mingħajrha. Imma l-kemm qalbhom inafset u indifnet fit-tebuċ kejken abjad, għalkemm ma kienx fadlilhom aktar dmuħ xi jxerdu, huma baqgħu ħajjin. Baqgħu jduru qishom fantasmi għas-siesa tal-villa l-vojta. Min waqt għall-ieħor kienu jixxittaw id-dmuħ minn għajnejhom biex ma jrux lil xulxin li qed jibku u wara kienu jduru lejn Alla biex jippruvaw jistabru. It-twemmin tagħhom kien sħiħ, imma fl-istess ħin il-qalb tagħhom kienet tinqasam l-aktar xħin tittawwal mit-tieqa u tara 3 uliet maħmuġin u mitluqa imma b'saħħithom ta' lini li kienet toqgħod mhux bogħod f'daqsxejn ta' gorboċ. Il-gorboċ ta' qrib il-villa ta' Borch Moroni kien jikkonsisti f'żewġ tikmamar li fihom kienu joqogħdu Lini u 3 ulieda, Ellen, Juicy u Alicia. Żewġ Lini kien ilu mejjed 6 snin, imma l-armla u ulieda dejjem ġaħġħuha
tajjeb jew ħażin. Lini qatt ma ridet tmur taħdem man-nies, kienet tgħid li xogħol bħal dak ikidda, ixejjaħa u ma jixirqilix. Mara qisha vara, wiċċa ma tpinġiex. Qalet li ma kienitx ser tħalli x-xogħol jibes ikidda u jnaqsilha jum wieħed biss minn ħajjitha. Id-dar ma kienitx iddum, qisha tibża li s-saqaf se jaqa' fuqha u ma damitx kif sabet mezz biex iġġib il-flus mingħajr taħbit. Il-libsa sewda ta' arbla malajr tfiet il-lewn fil-gris li wara ftit jiem sar awsalla tal-wien. Il-ġirien ma kinux iżommu wisq kliem magħha, bonġu u bonswa jekk iħabtu wiċċhom magħha u mill-bqija jiskartawha. Fqar kienu, imma nies li għalihom ħajja ta' galbu tiġi qabel kollox. Tlablib fuqha kien isir minn filgħodu sa filgħaxija. Imessa tistħi, mur ġib lil żewġa jara. Lanqas jixirqilha tgħix fir-raħal. Jew li kieku kellha 3 tiqtates kienet aktar tagħti kasom minn dawk il-povri 3 tfal. Iċkejkna Alicia wara li tasal id-dar mill-iskola kienet issib l-għaxqa tagħha tiġri fl-għelieqi imma l-aktar qrib il-villa taħdejhom li minn wara l-ħġiġ tat-tieqa tisfel kienet ixxejrilha Ġanin u turija il-ġugarelli wieħed. L-aktar li kienet tħobb Alicia kien il-junfand kbir tad-drapp gris b'widnejh kbar roża. Mhux darba u tnejn li żarat lil binta titbissem mill-bogħod lil Alicia. Ma setax tis-sogra ddaħħalha ħdejha biex tilab għal bosta raġunijiet. Binta kienet delikata, waqt li l-oħra kienet tifla dejjem tiġġerra fl-għelieqi li toqgħod fil-gorboċ ta' klassi differenti minn tagħhom. Sa frattant tagħha marret u dik hemm ħajja qisha ħawħa. Darba rata risqa lejn il-villa, lejn il-grada l-eqreb tat-tieqa li issa kienet bil-purtieri magħluqa u mhux miftuħa biex jidhru l-ġugarelli f'ħoġor it-tieqa. Min bejniet il-purtieri, Liza baqgħet tħares lejn it-tifla, hemm isfel, tistenna u tistenna. Tajt kienet taf li Ġanin tagħha ma kienitx aktar hemm, li Ġanin kienet marret. Żgur li le, għax ħin ħadu il-Ġanin dik it-tifla kienet l-iskola. Alicia baqgħet hemm tistenna u tħares lejn it-tieqa. Liza baqgħet hemm tħares lejha u wara ftit bħal waħda li ma kienitx taf x'qed tagħmel ħatfet lil-junfant gris u ġried bih lejn il-bib ta' barra. Xtaqet issejjaħ lil dik it-tifla żgħira għax dik malli rata ħirġa mill-bib qalet idejha minn mal-ħadid u bdiet timxi lura. Liza bdiet tagħmlilha sinjali bida biex tibqa' hemm. Għal xejn. Bħal annimali mwerwer, iż-żgħira baqgħet miexja lura waqt li Liza tipprova toqrob lejha. Bdiet taħseb li se taħrab u qatt ma terġa' tara aktar u għalhekk minflok timxi bdiet tiġri waqt li bleħen oli tgħidilha ħa ruħi, ħudu, dan għalik. Alicia waqfet fejn kienet u x'ħin Liza waslet ħdejha qaltilha imma dan mhux tiegħi, dan ta' dik it-tifla li tittawwal minn wara t-tieqa. Fejn hi llum it-tifla? Għajdilha li ġejt ħdejha, irrid nara. It-tifla tat-tieqa din marret għand il-bambin. U qabel marret qalt li biex nagħtik dan. Liza ssarat magħha nnifisha biex qalet dawn il-kemtej. Alicia damet ma fehmet sew xi jfisser kliem Liza. B'nofs qalb qisha għada mhux qed temmen ħadet fida l-waħda lill-junfant li bil-kemm ma waqalix u allura Liza dawritilha idejha 2 madwaru. Alicia fl-aħħar ġiet f'sekkita u staqsiet marret. Allura jien qatt aktar ma nista' nara. U malli qalet hekk rasset lill-junfant magħha, niżlet wiċċa fih u bdiet tiksih bil-bews. Ħalliet lek xi ħaġa oħra wkoll, komplet Liza,
fil-waqt li tbaxxiet fuq il-żajra, ħadnita magħha bl-iljunfant b'kollox u bisita fuq ġbina kollu nokli mħablin u maqdin ġo xulxin. Ħallitlek bewsa. Kull filgħaxija, wara li l-lampa tal-petrolju tintefa', Alicia tidħol fis-sodda li hemm imrekna fil-kamra tal-ikel. Tinsa kollox hemm Alicia taħt il-gvieret għax hemm tkun imgezza mal-iljunfant gris tal-widnejn roża kbar. U waqt li bida tmiss ġbina biex terġa' tħoss il-post tal-bewsa li batitilha dik it-tifla ta' wara t-tieqa, l-għajnejn suwed kbar jitbexqu u jingħalqu f'dak il-wiċċ tal-alabastru tidher tbissima u slim fil-ħolm mimli mħabba. U hemm tintemm l-istorja tagħna. Jisimha Alicia ta' Lina Brogdorf.